Kaban nisir tkunet it-tella il-proġett bi sem ta' ġaħan 18, proġett li huwa immirat għat-tfal bejn tlieta sa' 10 snin, għalkemm huwa immirat għat-tfal l-udjenza kollha tista' tiġi u segwi dan il-proġett. Ħajkun miftuħ fuq 5 tiegħek u tnejn mill-eżekuzzjonijiet tagħna ser ikunu miftuħin għall-pubbliku. L-ewwel waħda ser issir ġewwa Malta fil-5 ta' Mejju ġewwa ħall-Qormi fit-Teatru Grik. Ftit il-bot mill-park and ride li hemm il-Marsa ġifieri 5 minuti bot li huwa inċentiv biex il-pubbliku jkun jista' jattendi bit-transport pubbliku u l-preżentazzjoni jsir isiru fid-9:30 filgħodu, fl-10:30 filgħodu u fil-11:30 filgħodu. L-għada il-ħadd ser imorru ġewwa s-Sannat Għawdex ser ikun programm anzi il-performance ser ikunu qegħdin jaslu għand Lawċin. Bid-differenza li l-ħinijiet se jkunu fis-satejn ta' wara nofsinhar, fit-tlieta ta' wara nofsinhar u fl-erba' u l-post huwa l-ġien tal-bidwi ġewwa s-Sannat Għawdex. Xi ħaġa interessanti li dan il-proġett se jkun hemm tikka banda flimkien mal-karattru ta' ġaħan. Ġaħan nafu li huwa karattru mimli prasfar, biss għalkemm huwa karattru stupidu. F'dan il-proġett se jkun hemm element edukattiv, anzi l-element edukattiv ħajkun il-ħin kollu f'dan il-proġett. Ġaħan biex joħodna f'din l-istorja ta' fantasija se jkun qed jieħu il-mużiċisti ta' tikka banda. U flimkien se nkunu qegħdin immorru ġewwa il-kontinent ta' naħa t'isfel ta' Malta u se nkunu qed inżuru pajjiżi Għarab u flimkien se nkunu qed indoqqu mużika li hija relatata mal-pajjiż fejn ġaħan se jkun qed iżur. Il-proġett huwa bħalma semmejt fil-bidu inti huwa finanzjat mill-Fondazzjoni Valletta 2018, jiġifieri wieħed jista' iżur is-sit tal-Fondazzjoni Valletta 2018. Fejem diversi informazzjoni, aktar informazzjoni dettaljata jista' jidħol fuq il-paġna tagħna ta' Facebook Tikka Banda, kemm jiktbu Tikka Banda u hemm l-informazzjoni relatata ma' dan il-proġett. Jekk wieħed ikollu bżonn aktar informazzjoni minn hekk jista' jiktbilna u aħna nkunu nistgħu nwieġbu l-mistoqsijiet tiegħu.